and the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. Is-silenzju ħall il-mewt, il-mistoqsijiet li jibqgħu mingħajr risposta. Fl-omelija tiegħu Father John Avellino qal li l-mewta ta' Sara ħallit ħafna mistoqsijiet. Bdejt nipprova naħseb ser ngħidilhom lill-ġenituri kemm issibt filgħodu, iżda għandu ngħid li ftit stajt ngħidilhom. Ftit seta' jgħidilhom għal fatt li jissar kliem mami u dedi Marlin u Charlon mhux ser jisimgħuhom qatt aktar u li l-missiera daqshekk ser issejjaħ Looking. F'dawn iċ-ċirkostanzi Father Avellino seta' biss jgħidilhom biex jintelqu f'idejn Alla u hu stess jagħtihom tan-nieqa li fis-silenzju tagħha tfisser ħafna aktar mill-kliem. Il-kappillan ta' raħal ġridu Vincenz Kakija għalli kienu stess li ressaq li Sara ġejna ġus għas-sagramenti kollha, il-Mamudija, l-ewwel tqarbina u anke l-Griżma. U issa kellu jara f'tebut. Dak l-istess tebut li Marlin u Charlin daw ħarsu lejh ċas tul il-qoddisa jiftakru li fihem l-unika bint tagħhom. Apart il-qraba u l-ħbieb, jagħtu l-aħħar tislima lil Sara kien hemm il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat u membri miż-żewġ naħat tal-Kamra, sħaba li kienu jattendu l-kors tal-Università magħha u lecturers, kif ukoll il-kollegi tagħha tax-xogħol, għax Sara bl-entużjażmu tagħha li kellha l-ħajja kienet taħdem f'Lukanda apparti li kienet studenta. Għal funeral attendew ukoll diversi membri tal-Pulizija mis-sezzjoni tal-Mobile Squad li kienu ħbieb tal-arus ta' Sara li jaħdem ukoll f'din is-sezzjoni.